Ara mill-ktieb tal-profeta Messija. Dan jgħid il-mulej: Int Betlem ta' Efrata, xkejkna fost il-familji ta' Ġuda. Minnek għad joħroġ li dak li jkun prinċep f'Iżrael u għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa ma teħles dik li jiflu ġeħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija toħutu jerġgħu lura f'ostoliet Iżrael. U joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej. Bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. Huma jagħmru fiż-żgur għax issa tkun kbira setetu sa trufijiet l-art u dan ikun islim. Mulej jitfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Warraj ta' Iżrael, għati widen, int il-qiegħed fuq il-kerubini, iddi, għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħas-salvana. Mulej jitfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja, Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u ara u żur il-din id-dilja. U ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jintkabbar għalik. Mulej, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħatkun idejk fuq il-bniedem tal-lemintek, fuq il-bniedem li jintsaħħaħ għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna insejħu ismek. Mulej, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ara mill-ittra lil-Lut. Ħuti, Kristu meta daħal fid-dinja qal: sagrifiċċju u offerta int ma rridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għadnubiet lilek ma ġbukx. Jien imbagħad għedt, hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek u Alla kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal sagrifiċċji u offerti, vittmi maħruqa u vittmi għadnubiet. La ridthom u lanqas oġbuk għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Imbagħad qal hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċji tal-ewwel biex iqiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna mqazzin permezz tal-offerti tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Allelujja, Allelujja. Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Allelujja, Allelujja. Ara mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet, Marja qamet u marret tħaffef lejn l-għoljiet. F'belt tal-Ludija, daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semmet lil Marja s-selmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li omm il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bagħat jgħidilha l-mulej. Dan ir-rabaħat tal-Avvent qed jiżdied l-eċitament tagħna aħna u noqorbu lejn il-miliet. Iċ-ċelebrazzjoni tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. L-awturi tal-Vanġelu fehmu l-importanza ta' Ġesu u maraw iseħħu f'Ġesu il-profezziji tat-Testament il-Qadim, speċjalment il-profezzija dwar il-Messija li kellu jissaltan fuq id-dinja. Dak li jissorprendina u li Ġesu l-ewwel ma ġie għandna kien taħt sura ta' tarbija. Dan ifakkarna li t-toroq ta' Alla tagħna huma misterjużi. L-awturi tal-Vanġelu spiss qablu lil Ġesu mas-Sultan Kbir David. Alla wiegħed lil David li kien se jkollu nisel u minnu kien se joħroġ l-akbar sultan li qadder, il-Messija. Alla kellu jiġi jmexxi lill-poplu tiegħu f'din il-persuna. U fil-Vanġelu Luqa jgħidilna li Ġesu twieled fil-belt tas-Sultan David, Betlem. Dan iwettaq il-profezija mill-ewwel qari. Int Betlem, minnek qatt joħroġ li dak li jkun prinċep f'Iżrael. Il-glorja tiegħu tinxteret mad-dinja kollha.
Is-Sultan David ġab ruħu wkoll ta' saċerdot meta ġab l-Arka tal-Patt, il-kaxxa li fija kien hemm l-10 kmandamenti f'Ġerusalemm. Marija fil-fatt tixbaħ ħafna lill-Arka għax għandha fija lil Ġesu, il-kelma ta' Alla. U l-kuġina tagħha, Elisabetta, tafu dan u tgħidilha: "U minn fejn ġieni dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi?" U t-tarbija fil-ġuf ta' Elisabetta, Ġwann il-Battista, taqbeż bil-ferħ. Ejjew niftakru biex inkunu ħinja f'dan iż-żmien u nżommu dejjem f'moħħna li Alla jħobbna u ġej biex isalvana. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!